Wara li jidhru l-ewwel rimmiet tal-istaġun, jibda żmien il-fjuratura fejn fih jiffurmaw fjuri żgħar ħodor fuq l-istess rimmiet. Tul dan il-proċess, il-fjura tiġi fertilizzata u tifforma żerriegħa. L-għeneb jibda jifforma madwar din iż-żerriegħa. Dawn l-għeneb żgħar mhux misjura f'dan l-istadju ikunu ħadrana u ibsin. Wara madwar 50 ġurnata, dawn l-għeneb jilħqu nofs il-qies ideali għall-ħsad tagħhom u jibda l-proċess tal-veraising. Dan l-istadju mimli l-wien jimmarka l-bidu tal-proċess fejn l-għeneb jsir tul ix-xhur sħan tas-sajf. Tul dan iż-żmien, il-kuluri tal-għeneb jieħdu l-ħajja, hekk kif l-għeneb għall-imbejjed ħomor jibda jiskura u jeħmar u l-għeneb għall-imbejjed bojot jibda jkanġi lejn l-isfar u d-deb. Matul dan il-proċess, l-għenba tibda tifforma l-ewwa naturali tagħha u tibda tirtab. Il-vitikulturisti ta' Delikata isegwu l-frott kontinwament tul dan l-istadji. Meta mbagħad il-winemaker ikun sodisfatt bit-toma u l-istruttura tal-għenba kif ukoll bil-livell ta' ħlewwa naturali li jkun fiha, il-pass li jmiss ikun li jibda l-ħsad kmieni f'Awwissu.